Kien tifel b'saħħtu mimli enerġija, kulħadd jgħidlu li m'għandux kwiet. Palsejjed ta' fil-bnazzi tlifnieh fi 3 xhur. Hekk iddeskriviet id-9 snin li għex f'ħajja li ntemmet f'qasir il-omor Chantel Paċ, Miguel li temm il-vjaġġ tiegħu f'din id-dinja f'Awwissu li għadda. Fil-kamra tas-sodda tiegħu mimlija b'memorji li sawrulu l-ħajja qasira li għex, l-omm b'qalb maqsuma qaltilna li kollox beda sena ilu fil-ġimgħa li għalqu l-iskejjel minħabba l-COVID-19, meta l-allima ta' Miguel qaltilhom li taħ ħass ħażin. Minn dakinhar beda jilmenta buġieħ ta' ras u jgħid li għandu dwejjaq. Għal-bidu tobba qalulu li għandu l-ansjetà għaliex kien jibża ħafna mill-coronavirus. Imma darba fost oħrajn beda jgħid li qed jara doppju u jitlef għajnejh. Ommu ħaditu l-isptar u mill-ġurnata li rifes l-adba ta' Mater Dei, il-ħajja ta' din il-familja inqalbet ta' taħt fuq. Iċkejken Miguel kellu tumur f'rasu, rari ħafna. Dak il-ħin kien xokk kbir għax qed illa għala hu u mhux jiena. Tifel ta' 9 snin għax dan kien ġimgħa wara l-birthday tiegħu eżatt. U għalli ma tantx hemm tama. Kura ftit li xejn seta' jieħu, imma beda jieħu pirimli biex jitafulu l-ġieħ. Sa mill-ewwel jum wera kuraġġ ta' sur. Konna ngħidulu għandek bużżieqa u ħanfejquha. U kien qalli tgħodux tinkwetaw. Kulħadd għandu xi ħaġa fil-ħajja u jiena waħed minnhom. Miguel beda jieħu r-raġġi li waslu biex beda jitlef il-bilanċ u ma baqax jimxi, tant li spiċċa f'siġġu tar-roti. Kien jibki, kien jgħidilna x'jiena sirt tikraħ, għaxu kienu ħobb il-mera, kienu ħobb jilbes, minn kollox kienu ħobb. U l-iktar kera kienet ukoll meta waqalu xaru. X'inednilu, raxxal nieżel, għalli aħna ftemna li m'hemmx secrets. Għatlu qed jaqalek xarek, dak il-ħin ħanifsil ġewwa, għalli ħajaqali. U mbagħad qalli, okej, laqwa l-infiq jiena. Miguel beda jbati ħafna biex jitkellem, sansitra lejn l-aħħar kien jikkomunika ma' familtu bil-messaġġi fuq il-mobile. Is-sibt niftakar kien qalli l-aħħar ġiex kelmiet, jisu xi ħadd qalli ħudlu video u qed lu għajjat li mami inħobbok u daw kienu l-ġiex kelmiet li qalilna. L-għada li Chantel ħaditlu dan il-filmat, Miguel kellu jidħol l-isptar u minn dakinhar ma reġax ra id-dawl tax-xemx. Tħanna u għalli t-tifel ħanżommuh, għalli m'għandi bżonn ninkelmek, għalli ħanamlulu MRI oħra biex nkunu ċerti, għalli t-tifel wasal, għalli qed imut. Minħabba li diġà konna fil-pandemija kienu biss l-omm u l-missier li setgħu jkunu ħdejn it-tifel l-isptar. ċempilna video wkoll il kulħadd biex jarawh kollha qabel u ovvjament ma kienx jaf. U jiena tlu wedni għatlu li t-tifel ma jkunx jaf, għalli nwedek li t-tifel se jorqod u kienu raqduh u miet tranquillu mbagħad. Fil-ġimgħa l-kbira li ċkejken Miguel tant kien iħobb li anki ġili libes fil-purċissjoni, l-omm kellha appell imqanqal għall-ġenituri kollha, speċjalment dawk f'sitwazzjonijiet ta' mart. Kull min għandu tfal, aħna palma ngħidu ġieli u kif għajjejtni u hekk. Ożżuhom, ħobbuhom għax għadkom ma tafux, meta l-ħajja tiġi weħida u tintilef filli jkollok familja u filli tispiċċa inti u biss. Il-firda hija kera wisq.